Illum għandikom soluzzjoni għall-iktar ħaġa frustranti li naħseb tiġri kulħadd fil-ħajja ta' kuljum. Kemm il-darba tkunu x'imkien u għandkom bżonn tagħmlu telefonata jew tibgħtu xi SMS u jispiċċa l-battery tal-mobile. Illum ħa nurikom sistema li jkunu fejn tkunu, imbasta għandkom ix-xemx tistgħu tiċċarġaw il-mobile. Mela, ħan nibda min jispjegalkom ftit x'inhu huma dawn il-gadgets li għandu qdiemi. Ħan nibda mill-iktar parti importanti di. Forsi ħafna minna diġà rajnihom fuq il-bejt tan-nies. Da bażikament huwa solar panel. X'jagħmel da xogħlu daw is-sensors li għandu hawn jeqleb id-dawl tax-xemx għal elektriku, għal enerġija toħroġ minn dal-wire. X'fidaq l-ewwel parti, l-iktar parti importanti. Mbagħad għandi di. Di qisha battery backup. X'tiġri di bażikament ġo fiha kull m'għandha batteries biss u screen żgħir biex jurini ċ-charge kemm għandu ġo fih. Ta' xogħol huwa li jiċċarġi għalek kull tip ta' apparat elektroniku. Issa għandek ġewwa options, għandek l-ewwel option li tiċċarġih mid-dawl tax-xemx. Jew inkella anki tiċċarġih mid-dar qabel. Nibdew l-ewwel pass, mela għandi da. Ta' huwa battery litteralment. Li għandu post fejn tipplagjah min-naħa u post fejn tipplagjah naħa l-oħra. Issa x'inhu huma d-differenza? Hawnhekk jien nipplagja xi ħaġa li ħaj jiċċarġi għadha l-battery issa jew is-solar power jew jekk nixtieq mid-dar id-dawl dirett. U dal-battery pack jiċċarġja. U mbagħad għandi output. Dal-output naqabdu mal-gadget li ħanuża, jista' jkun mobile phone, jista' jkun portable game station, jista' jkun x'ikun. Importanti li għandi l-adapter li ħax miegħu da fetteraw jiġi ħafna adapters differenti skont il-gadget li ħatuża. Se dik option 1, ġifieri jien stajt ċarġajtu da bid-dawl ta' dar ħadtu miegħi żammejtu ġol basket u meta jispiċċa li l-ċarġ tal-mobile kemm inqabad da u jiċċarġa li l-mobile. Da bażikament bil-batteries li għandu ġo fih tista' tiċċarġa l-mobile minn empty sa full erba' darbiet. Skont il-mobile day ma' most mobiles tista' tiċċarġahom erba' darbiet. Mbagħad għandi l-option 2. Option 2 huwa da. Semmejt l-ewwel darba li huwa l-iktar parti importanti, is-solar panel. Ta għandek l-option kif qed tara da minflok għandu input ta' dawl, l-input huwa da. Il-panels li huma hawn li xogħolhom huma jeqilbu biex dawl tax-xemx għall-elettriku. Mbagħad għandi l-output tagħu. Sa jien għandi ġewwa options. L-ewwel inġib il-converter għal gadget tiegħi inqabdu fuqu. Naqabba tal-każ ħanuża mobile u nipplagjah ġol mobile. Issa, ekku qed jgħidli charging, il-mobile qed jiċċarġja ruħu bid-dawl tax-xemx. Issa, l-option 2 huwa da. Jiena nista' nneħħi da minn ġol mobile, inneħħi l-adapter, nipplagja solar panel għal ġol battery pack, u mill-ewwel il-battery pack meta nixalu ħajibda jiċċarġja ruħu kif qed taraw il-bars qed jitilgħu. Ġifri il-battery pack qed jiċċarġa minn ġol xemx. U mbagħad għandi option ieħor, ġifri waqt li qed jiċċarġa l-battery pack, narġa' nagħmel l-adapter u nqabdu ġol mobile. Hekk biex bid-dawl tax-xemx kif qed taraw qed niċċarġa l-battery pack u anki qed niċċarġa l-mobile fl-istess ħin. Ġifri jiena m'hemm bżonn dejjem niċċarġi ħadd l-battery pack mid-dar u nieħdu miegħi lesti ċarġjat, nista' nieħdu miegħi vojt. Kemm insib post fejn ix-xemx, inqabbad is-solar power miegħu panel u qed jiċċarġa li battery pack. U mbagħad eżempju il-mobile lest jiċċarġa, issa neħħi il-mobile u jekk qed niegħu xi kafe u ħa nibqgħu għal xi sija sija u nofs, nista' nħallih jiċċarġa. Ħalli mbagħad meta qal jista' jkun jispiċċa li l-battery jerġa', nista' kemm inqabbad il-battery pack li jkun diġà ċarġjat bix-xemx mal-mobile nerġa' u jiena jiċċarġah. Kif ukoll bħala adapters għall-output kif semmejna skont il-gadget tiegħek, ukoll għandek adapters għall-input, ġifri jekk inti qed tqabdu mad-dawl skont kif tkun fid-dinja għandek l-option ta' plug li jużaw dak il-pajjiż. Ukoll għandu option tajjeb li għandu USB out, ġifri llum ħafna affarijiet li jiċċarġaw bil-USB. Ġifri hu għandu option li anything li jiċċarġa through USB hu jisir jiċċarġaħulek. Mbagħad the other way around, għandu l-option li hu jiċċarġa bil-USB. Ġifri, għan nispjega.
għandek l-option titċarġi għal-battery pack mad-dawl. Jew inkella bix-xemx, jew inkella anki b-computer, eżempju, kemm tqabbad dal-wire ġol USB tal-computer u jibda jiċċarġi għalek il-battery pack jew il-mobile, kif tippreferi int dejjem għandek l-option tqabbad da jew mal-battery pack jew dirett mal-mobile. Mbagħad għandek l-option ta' naħa l-oħra li inti tista' tqabbad il-battery pack għal-output għal xi ħaġa li jiċċarġa bil-USB. Kif rajna llum m'għandniex skuża biex ngħidu nqadda mingħajr battery. Għandek kull sistema li trid biex iżżomm il-mobile jew anki l-gadget tiegħek fully charged. Illum qed isiru konxi ħafna tal-ambjent tagħna u din sistema wkoll hija eco-friendly għaliex għax aħna qed nużaw enerġija tax-xemx biex niċċarġjaw oġġett li nużaw kuljum mingħajr ma nagħmlu pollution ta' xejn.